Kif pajjiżna ħareġ minn ġimgħa fejn il-poplu ra żieda ta' 1021 każ ġdid ta' COVID-19 l-inqas żieda f'temp ta' 7 ijiem għal din is-sena s'issa li mwiet sfortunatament mhux qed jonqsu. Dan wara li fl-aħħar 24 siegħa ġew reġistrati 3 imwiet oħra kawża tal-pandemija, raġel ta' 46 sena u mara ta' 71 sena li kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei, kif ukoll raġel ta' 77 sena li kien rikoverat fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdexe. Għaldaqstant l-ammont totali ta' imwiet li ġew reġistrati f'pajjiżna qed jammontaw għal 385 70 fatalità tul dan ix-xahar s'issa, it-tieni l-ogħla ċifra minn meta faqqet il-pandemija f'pajjiżna. Ta' filwaqt li huma 93 il-każi ġodda reġistrati fl-aħħar 24 siegħa sabiex bekk il-każi totali reġistrati minn meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajjiżna qed jammontaw għal 28,108 persuni. Bil-persuni mfejqa bejn il-ġimgħa u s-sibt skont il-Ministeru għas-Saħħa kunu 283. Bekk il-każi attivi se jammonta għal 1660. Intant waqt konferenza tal-aħbarijiet li għamlet il-ġimgħa wara nofsinhar, is-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci spjegat illi għaddejjin it-ħejjiet ta' kif pajjiżna ser kun qed joħroġ mill-miżuri imposti fejn s'issa l-awtoritajiet għadhom fil-muta dwar x'ser kun qed jiġri wara l-11 ta' April. Il-pjan qed jiġi wkoll ippreparat biex simili bħalma tkun sar qabel ukoll tara kif inti l-aħjar mod li inti tista' ukoll tirrilaxxa meta ikun il-waqt. Dan fil-waqt li Professur Gauci konfermat li persuni li qed jinżlu minn sqallija mhux qed isirulhom testijiet. Sa issa sqallija għadha klassifikata bħala green u għalhekk ma jstirulhomx it-testijiet. Intant tul il-jum tal-ġimgħa total ta' persuni li ħadu tieni doża tal-vaċċin kien dak ta' 50,050 persuna.